Radio Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jiena Dr. Andrew nilqakom għal 5 programm mis-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Illum ħankomplu nisimgħu it-tieni parti tal-intervista li għamilna ma' Lilian Micheli Farrugia, ħabiba intima u mill-qrib ta' Madre Teresa. Saqsejna lil Lilian x'bidla ġabet f'ħajjitha dan il-kuntatt daqshekk dirett u din il-ħidma daqshekk qrib ma' Madre Teresa. Ma nafx kif nisprimija preċiż, imma ovvjament meta tintaqa' ma' Madre Teresa, il-perspettiva tiegħek fuq in-nies ta' madwarek u fuq stess jitbiddel kompletament, okay? Issa jien kemm id-darba tilha Madre jiena ma ngħix ħajja ta' faqar bħal tiegħek. U dejjem tinsisti dak hemm iridek il-bambin u hemm għandek toqgħod, okay? Għejxu. Imma mbagħad tista' tibda tara iżjed il-faqar ta' madwarek, u meta ngħid faqar mhux jiġifieri forsi m'hemmx flus, imma forsi hemm il-mart, forsi hemm id-dwejjaq, forsi hemm xi ħadd mhux kuntent. B'dan il-kuntatt daqshekk qrib ma' Madre Teresa, Lilian tammetti li ftit bdiet tintebaħ li anke f'pajjiżna hawn il-faqar. Il-faqar Malta il-faqar f'Malta Il-faqar hawn mhux forsi li hemm nies joqgħdu barra, nies li ma jiklux, imma hemm ħafna bżonnijiet. Jiena naf għax jiena naħseb li kont l-ewwel social worker f'dil-iżola meta r-raġel laħaq fejn kien hemm ħafna impjegati li kellhom bżonnijiet u kienu jiġu għandi. Minnax marit, minnax il-raġel jixrob, minnax għandu bżonn jisifer għal-marda, minnax m'għandux biex iħallas f'kera. U tibda tara li il-faqar fejn hu u l-bżonnijiet fejn huma. U tibda tara mbagħad minn waħda ġib l-oħra. U nieħu gost ngħid li għandi ħafna ħbieb li kellhom bżonn li forsi issa m'għandhomx u maqpajna ħbieb u huma sinċiri u veru nħobbhom. Saqsejta tiftakarx xi aneddota ħelwa fuq Madre Teresa. Isimgħu din li turi l-ispirtu ferriħi u ċajtir tal-Madre. Dalba konna il-Ġermanja kellna meeting tal-chairman tal-co-workers. Sal-Madre kien mikwita u dejjem rasa baxxuta u dejjem titlob. Kella sense of humor kbir. U kellna meeting il-Ġermanja darba.
U għam wieħed Ġermaniż u għal-mother għalla I have a complaint. Di tellat rasa għantlu għalix. Alla xina minħabba fik mandiġ mara għax dejjem fuq tikteb it-tfil, u fuq il-telefon, u taħdem għalik. U bada jgerger u kompla jgerger u baqat tisimaw. Fl-aħħar daħqitlu daħqa bissima ħelwa u għantlu imnalla minix il-mara tijak. U kikku taf kif kolħad sploda fil-daħ, emmek. Kella minn daw, ħafna minn daw. Kienet titħaħom ek bax, great sense of humor. Storja ħelwa oħra li tirrakkonta Lilien dwar Madre Teresa i dwar żagħżugħ Malti li kien ilu jaħsibha u itellaħħa jekk jinaqatx ma' wieħed mill-kongregazzjonijiet li għandha il-madre għall-irġiel. Kien dejjem jaħsibha jekk għandu xi żewġ, jekk għandu xi mur patri, jekk għandu xi mur ma kien ngħidu Vittorio. Make up your mind. U danna dejjem sejjer u mhux sejjer. Fl-aħħar ikkullu Pariġi, meeting oħra ta' Madre Teresa, qegħdin nitkellmu fil-ġnien, tiġi Madre Teresa, tabtablu fuq daru tajlu Vittorio, go and be a good priest. Taqsek rajnieh, telaq. Lilien għadha tiftakar l-ewwel grupp ta' żgħażagħ li kienu telgħu jgħinu lis-sorjiet f'Palermo, Sqallija. Madre Teresa kienet se tiftaħ dar f'Palermo. Marru żgħażagħ tagħna, kien hemm ħafna żgħażagħ veru bi-spiritu tajjeb u marru u kienu jaħdmu u jilagħbu mat-tfal u sofrow għax it-tfal kienu jħamġulhom l-ilma li jixorbu minnhom, jagħmlu kapriċċi ma kellhom nibda disciplina. Mbagħad bnewlhom ground tal-futbol għalihom, u kienu baqgħu jmorru sena wara sena. Jiena għal safejna fien, wara li ġiet Madre Teresa, forse qabel kienu jmorru n-nies barra, ma kienu jmorru bil-kwiet u ma kienux jagħmlu l-fass. Ma wara li ġiet Madre Teresa, żgħażagħ hemm tiskanta il-ġenerosità tal-żgħażagħ li jmorru jħallsu għall-vjaġġi tagħhom stess, jgħinu, jagħmlu kull ma staqsihom, kulħadd lest u kulħadd jiġi kuntent u ferħan jgħid irċevejt iżjed milli tajt. Lilien tiftakar ukoll il-ġenerożità tal-Maltin meta Madre Teresa avviċinata u talbita tajn lis-sorjiet tagħha li kienu ser jiftħu dar ġdida fl-Albanija. Il-Madre ċemplit li kienet, għalt Lilien għalt li għandna kif waqqa l-Berlin Wall u waqqa l-komuniżmu. Il-Madre ċemplit li għalt li Lilien is-sorjiet tagħna sejrin l-Albanija tilla għandhom bżonn dar għal-handicapped children. Għant li jogħġbok għajnom, tilu iva jinfejn naf, ma konx naf x'kien hemm l-Albanija. Tilu iva Madre, tila.
Allura, ċempilt is-Sovjet temmek, għattilhom x'għandkom bżonn, għattilhom mada għalti biex nejnkom. U għaltli sa nibatlek lista. Dil-lista ġiet, imma dil-lista kienet tinkludi affarijiet li laqqas temminhom, jinnaqqas kon nafx kienu ma per eżempju, nsimer nafx x'inhuma, ma nsimer paint brushes, paints, l-affarijiet tal-WC-jiet, il-bens, all the plumbings and the showers, lista tal-ġen. U f'kemm li ngħidlek, għamilna per u ġibna kollox b'xej, ma kollox b'xej, ġibna. U Lilien, kif tħares lejn il-kongregazzjoni tal-missjonarji tal-Karità? Veru għaddisinek, aħna m'għandniex għalfejn morru l-bot, hekk morru l-bawmla, blima umilta jiexu bil-faqar, jiexu bħal faqar, qatt ma jsaqsu għal xej, u veru għandhom spiritualità kbira u profonda. Min xej, illum hemm 4,500 sorijiet matul id-dinja in over, ma nistax ngħidlek preċiż, over 100. Imma id-dinja kollha ta' fuqha u da żmien kwotata kullum kien. Ovvjament din il-ħidma u dan il-kuntatt dirett ma' Madre Teresa ħalla impatt kbir fuq il-ħajja ta' Lilien Micheli Farrugia. Bdejt nħares li n-nies differenti mhux aħna huma, aħna l-koll flimkien, tfal ta' Ġesu, jħobbna l-koll u jaħfirna l-koll. U aħna għandna nħobbu kif tajt Madre Teresa nħobbu xulxin kif ħabna u. Dik kienet Lilien Micheli Farrugia li qasmet magħna xi ħsibijiet dwar l-esperjenza tagħha ta' ħidma daqshekk mill-qrib ma' Madre Teresa. Wissa jmiss il-Pawlu Ketkuti Ġiżwita biex ikompli fil-riflessjonijiet tiegħu dwar Madre Teresa. Illum se jkellimna fuq il-fiduċja sħiħa li din is-soru qaddisa kellha fil-providenza talla. Madre Teresa kienet issib l-Alla f'kollox anke meta ma tarax. U dinna kienet tfisser fiduċja għamja. Jiġifieri għaliha għal-Alla ma jeżisti ebda falliment. Għal-Alla m'hemm xejn li jfalli, għax il-falliment huwa d-diżappunt tagħna l-bnedmin li l-affarijiet mhumiex skont dak li nixtiequ. Mentri Alla jista' jaħdem kemm bis-suċċessi u kemm bil-fallimenti. Allura, Madre Teresa kienet fil-paċi dejjem
b'dak kollu li kien jiġri. Fuq di tal-fidi niftakara t-rakkuntali kollha Ruma u kien hemm wieħed insomma saċerdot, kollaboratur tagħha u dan kien ix-xewka. Ma xewka. Nafu jiena mhux qed nirrivela xejn fuq ħadd għax mhux Malti żgur jiġifieri. Imma kien kellu ħafna problemi da saċerdot. U fl-istess ħin kien bniedem qalbu tajba, ġeneruż, jixtieq jagħmel il-ġid. U kien qrib ħafna ta' Madre Teresa wkoll. U darba niftakara kont qiegħed hemmhekk qed ikellimha insomma u rrid iġib xi viża biex imur f'xi art tal-missjoni, eċċetera. U beda jinsisti magħha, Alla Madre, Alla ejja miegħi għall-viża għax hekk jaraw lilek jagħtu ili. U jekk immur jiena waħdi ma jtuwilix. Ejja miegħi. U qaltlu, no, Father, you go, mur inti. Le, Madre, ma jekk tiġi inti. No, I don't believe that they will give it to me. Jekk ma jkunx hemm inti. Qabżet dak il-ħin qudiemi ta' ħarset li għamlitlu subajja ma mnieħru. Qaltlu, that's your problem, you don't believe. Għaltlu dil-problema tiegħek li ma temmix. Għax norbtu kollox ma' suċċessi. U kienet tgħixek. U di kienet il-bażi tal-fiduċja tagħha fil-providenza. Għalija il-providenza veru kienet mentalità ħajtek li wieħed jista' jqisha bħala daqsxejn waħda maġika. Għax kemm kienet tirrakkuntali illi meta trid biċċa art, kienet titfa' l-medalja mirakoluża fil-għalqa. U kienet tgħidli, and it works. Kienet sempliċi ħafna fil-fidi tagħha. Issa aħna bil-ħafna argumenti u filosofar tagħna speċi narawha superstizzjoni di. Imma li ma kienx superstizzjoni, imma l-fidi tagħha ma kienx fil-medalja. Il-fidi tagħha kienet illi dak li jiġri huwa l-mod kif Alla jrini nħobb. Però ġifiri, għax kella dil-fiduċa u dil-fidi, imma fidi konkreta. U l-fidi konkreta hija illi tagħmel qatt ta' fiduċja illi il-ħajja settik il-mezzi biex isir dak li jista' jsir, mhux dak li trid int li jsir. Dik hija l-fidi u dik hija l-providenza. U allura illi mhijiex biss illi Alla jtini l-ħobs meta għandi l-ġuħ, imma l-providenza hija li jiena mbagħad il-ġuħ meta m'hemmx ħobs. Għax hija mod kif nikber ukoll bil-ġuħ li għandi. U allura jekk inti tkun liberu b'dak il-mod, tibda tiskopri illi fil-fatt flok ħobs ġiet kaboċċa. Biex nitħaddetek. Mela allura llum kaboċċi se niklu, mhux ħobs. Dik hija l-libertà tal-qalb u li verament mbagħad il-providenza tista' taħdem b'dak l-ispirtu għax inti m'intix qed tagħmel kundizzjonijiet lil Alla. U Madre Teresa qatt ma għamlet kundizzjoni lil Alla. Għalhekk lapes fideh.
Littra ta' mħabba Alla jrid jiktibha, mhux aħna. U Madre Teresa kienet dik illi dina il-fiduċja u t-tama tagħha kienet tagħmilha li kapaċi tkun serena fiċ-ċirkostanzi kollha. Dak kien Paolo Ketkuti, Ġiżwita li għal ħafna snin ħadem mill-qrib ma' Madre Teresa. Nagħlqu il-programm tal-lum billi ninaqdu ma' Madre Teresa u flimkien nitolbu it-talba ta' San Franġisk. Mulej għamilni strument tal-paċi tiegħek. Lord, make me a channel of your peace. Lord, make me a channel of your peace. That where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by forgetting self that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Wasanna fit-tmiem il-programm tal-lum. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madre Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bieb 135 Triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq 21 66 60 21 21
666021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madre Teresa Profeta ta' Żmienna jixxandar kull nhar ta' tlieta fit-3:30 ta' wara nofsinhar u ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u żbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insellilek. Infakruk li tista' terġa' tisma' dan il-programm jew programmi oħra f'din is-sensiela fuq il-paġna ta' Facebook Madre Teresa, Profeta ta' Żmienna.